Il-preparamenti għall-attività mill-Partit Laburista nhar is-Sibt li ġej 10 ta' Jannar fil-Valletta Waterfront li tfakkar is-sitt sena ta' Roberta Bella bħala Prim Ministru u mexxej qed ikomplu jintensifikaw. Kif spjegalna l-President taż-żgħażagħ Laburisti Miguel Abela li wkoll qed iħejju għal dan l-avveniment importanti. Is-Sibt li ġej ovvjament minn barra ir-reli il-messaġġ politiku tal-Prim Ministru aħna bħala żgħażagħ Laburisti ħanibdew minn qabel ukoll. Ħanorganizzaw żewġ baskets, waħda min-naħa ta' fuq tal-pajjiż u waħda min-naħa t'isfel li għaddu mill-kwartieri u jibqgħu sejrin ukoll fejn ser issir ir-reli ġewwa il-Belt Valletta. Basket li ħadd tkun miftuħa għal kulħadd, nappella liż-żgħażagħ kollha li qed isegwuna lilkom illi tafu żgħażagħ jiġu minnkom ħbieb tagħkom kulħadd huwa milquh hija b'xejn ħajkun hemm is-sem ta' DJs popolari ħafna magħna żgħażagħ u nħeġġu lin-nies ġodda wkoll wara r-reli ħammorru wkoll ġewwa stabbiliment fil-Belt Valletta fejn ser ikollna after party. Waqt li l-attività prinċipali tibda fis-6 ta' filgħaxija, il-Ferra taż-żgħażagħ Laburisti ħabbret li ċ-ċelebrazzjonijiet se jibdew mill-4:30 ta' wara nofsinhar. Hekk kif qed jorganizzaw baskate b'żewġ rotot, waħda mit-tramuntana u oħra min-nofsinhar, bis-sem ta' DJs rinomati. Dan eżatt qabel jibda l-Mastrelli taħt stinda kbira bi spettaklu ta' mużika u divertiment bis-sem anke ta' kantanti lokali. Il-qofol ta' serata se jkun id-diskors tal-Prim Ministru nnifsu, waqt li ċelebrazzjonijiet ukoll jissoktaw wara miż-żgħażagħ Laburisti fl-istabbiliment La Bottega fil-Belt Valletta għal ħabta ta' 9 ta' filgħaxija. Abela qal li tħejjiet jinsabu f'fażi avvanzata biex tiġi organizzata serata bl-aħjar mod possibbli għal dawk kollha li se jattendu. Nhar is-Sibt irridu ngħaddu messaġġ importanti ħafna, messaġġ li l-Partit Laburista għadu d-dar naturali taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin kollha u messaġġ ukoll ta' ringrazzjament lill Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela feluq is-sitt snin propju tiegħu bħala Prim Ministru. Nirringrazzjawh ta' kemm semana ta' kemm dejjem baqa' viċin tagħna żgħażagħ mhux biż-żgħażagħ Laburisti imma b'mod ġenerali u fl-aħħar ġimgħat u xhur rajna wkoll bosta aħbarijiet pożittivi, budget pożittivi ieħor għaż-żgħażagħ.